insellimlek il-paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek. Hekk jiena kif wegħdtkom sa nintaqa' u nfehmkom naqra fit-tieni skeda li tfajt, kont tfajt l-ewwel skeda, Alla huwa mħabba. Nispera li ikun hemm min intaqa' mal-Mulej permezz ta' dawn il-programmi u ġifiera dawn kienu saru fuq Radio Marija. U nixtieq kif kont għattilkom qabel li ma nħallix li jiena ma ngħinx lill-oħrajn bil-kelma li l-Mulej ikun kellem lili. Doverna hija is-semja. Doverna li nxerrdu il-kelma ta' Alla mal-oħrajn. Il-Mulej ikellmek u inti għati l-għajnuna lill-oħrajn. Ngħinu lil xulxin. Issa jiena isni ninduna li speċjalment aħna pereżempju tidħol fil-YouTube inti għax naf li tidħlu ħafna fil-YouTube, imma issu aħna id-difett tagħna sar nafas kemm niflaħ fuq din l-istampa u mbagħad nafas fuq l-oħra u bla paċenzja donna. U imma li nikbu l-comments ma tantx jisna mitħla. Nixtieq li titgħallmu, qed nipprova nitfaħħom anke fuq il-Facebook kultant. Nixtieqek ġifieri li jekk inti laqtitek xi kelma u taf kapaċi tagħmilha, għamel komment żgħir ta' dak li jkun laqtek għax dak l-importanti. Numru ta' viewers hemm. Imma l-importanti inti viewer mhux tafas u tagħlaq jew tafas tibda l-ewwel biċċa u m'għandekx paċenzja, mela ssib il-ħin. Taf kemm importanti is-semja. Sib ftit ħin, għajt illum għandi ara 25 minutes issa, 25 minutes. Mela ħansib il-kwiet għax rid nismagħha mill-bidu sa tmiem. U jekk inti ma tkunx tista' tagħmel dak il-ħin, ara fejn tkun waqfet. U għajt mela l-għada se nkompli l-biċċa l-oħra. Tista' tagħmilha din ħaġa wkoll, mhux bil-fors tisimgħu f'daqqa. U ma nixtieqekx li jekk inti smajtu kollu, fejn ħanara xejn fit-tieni waħda, ħanara xejn fit-tielet waħda. Le, ieqaf fuq dik il-biċċa. Isma' tista' wkoll jekk tolqtok xi ħaġa tajt ara jien se nieqaf hawn. Ħanagħlaq u se nkellem lill-Mulej fuq dan li laqatni. Il-Mulej jinsab ġufina. Ħerqan nistħajlu jkun brasu hekk ara jien jgħidlek din sa tkellimni tajt qed nipprova nkellimha jien permezz ta' dan li qed tisma'. Tajt sa twiġibni sa tgħidli ħerqan il-Mulej li jintaqa' miegħek ħerqan. Allura nisimgħu il-programm pass, tifhmuni? Issa jiena poġġejt l-iskeda l-oħra, tħallux qalbkom titħawwat u ma laħaqx kellimtkom fuqha. Allura llum se nkellimkom naqra fuqha għax jiena jiġri jien issa anzjana. Allura jiena m'iniex se noqgħod nitfa' kif kont nagħmel il-programmi fuq Radio Marija, immur kull ġimgħa u nagħmlu kull ġimgħa. U inti qed tisimgħu kull ġimgħa, inti tista' tirregola lilek innifsek. Jien ma nistax nirregola lil innifsi, meta jiena nsib il-forza, jien ngħid ħankompli għax irid ħafna xogħol biex inti twassal fuq il-YouTube dak li tkun qed twassal, mhux dejjem ikollok il-forza. Allura jien jisni nixtieq nara x'nilħaq nagħmel għax hemm programmi mhux ħażin. Nixtieq nara x'inlaħħaq nagħmel jien naf qabel il-Mulej isejjaħli. Għax aħna postna mhix hawn, aħna postna hemmhekk. Suppost aħna bħerqa li mmorru fil-post imħejji għalina snin ilu mingħand il-Mulej. Għax hu ġabna hawn, mhux biex nibqgħu hawn. Biex iż-żmien li qiegħed
jgħaddi minn fuqna nagħmlu mill-aħjar li nistgħu dejjem bil-għajnuna ta' Alla, bil-għajnuna ta' Ommna l-Madonna, bil-għajnuna tal-qaddisin u ta' ħafna li jgħinuna anke fil-ħajja tagħna, tas-saċerdoti, nersqu lejn l-Ewkaristija, tinsewx jekk inti jaqbdek il-ġuħ, ma nistgħu nkux ukoll kemm għandi ġuħ. Sib post jaqbdek il-ġuħ għall-ispiritwalità, għall-Kristu, prova ntaqa' miegħu. Alla biex ma ntawwalx jiena se nfehmkom tikka żgħira fuq dan il-programm li intom hemm min ġa beda jisimgħu. Imma l-introduction tagħha ma kontx għamilta la qed nagħmilha issa. Il-programm l-iskeda ġifieri wara Alla huwa mħabba u il-programm tħallux qalbkom titħawwad qala l-Mulejdi. Meta kien fostna hawnhekk tħallux qalbkom titħawwad. Ma qalix għan-nies ta' dawk iż-żmien ta' issa li nintaqgħu magħha aħna u qiegħda hemmhekk miktuba u inti tista' tisma'. Qiegħda għalik Ġesu illum qed jgħidha lilek tħallix qalbek titħawwad. Dan il-programm huwa ibbażat kollu fuq l-iskrittura, ġojjel ta' ktieb. Ġojjel, b'applikazzjoni għall-ħajja tagħna. Se jerġa' jlaqqana ma' personaġġi bibliċi li flimkien magħhom naraw il-kuntrast enormi bejn id-djufija ta' dawn in-nies kbar. Imbagħad ukoll il-kuraġġ teoloġiku tagħhom. Teoloġiku għaliex? Għax mhux kuraġġ ġej minnhom dan, imma kuraġġ ġej minn Alla. Allura l-programm nerġa' ngħidlek u stedina għalik biex flimkien magħhom ma' dawn il-personaġġi niskopru li Alla u verament imħabba li jista' jagħti lilek u lili ukoll dan l-istess kuraġġ. Għax Alla jekk tindunaw dejjem jagħżel nies fqar, nies dgħajfa kif sejrin naraw, imma jimlihom bil-kuraġġ tiegħu. Allura ippruvaw għamlu mill-aħjar u isimgħu ħalli tintela bil-kuraġġ. Nawguralek li terġa' tintaqa' mal-Mulej u tagħmel il-ħila tiegħek, tkellmu fl-intimità miegħu tkellimha u xerrida. Naqaf hawn jien nsellimlek il-paċi miegħek.